Nilqakom għal programm speċjali llum il-politiku. Ovvjament nafu li kien hawn is-sentenza li nqatat tal-isptarijiet allura ddeċidejna li nagħmlu programm matul il-ġimgħa u miegħi nilqa' fostna lill-Onorevoli Charles Azzopardi. Nirringrazzjak ħafna tal-li lqajt l-istedina tagħna. Mela, nibdew mill-ewwel domanda. Tista' tgħidilna daqsxejn xi ħaġa fuqek Onorevoli? Jien għallim tal-Malti, ili 21 sena, ngħallem il-Malti, il-lingwa Malti nħobba ħafna, irridu napprezzaw dak li hu Malti u nibqgħu kemm jista' jkun nikkultivaw, nieħdu siebu, għax dak li hu tagħna, dak li jagħtina identità fl-aħħar mill-aħħar il-lingwa. Irridu vera nagħtuha dak li xaqilha. Jiena tifel waħdi fil-familja biex ngħidlek, trabbejt man-nanna tiegħi ma' titi u ommi b'ħafna wasa. Ommi kienet qabdet qila bija. Qed nitkellmu 45 sena ilu. L-affarijiet kienu differenti millum, il-perspettiva ta' mara li barra miżbiex nqabad qila u aktar meta ommi kienet fuq wheelchair. Dak iż-żmien kienet b'xi mod jew ieħor storja. Inħobb nikkollezzjona ħafna affarijiet interessanti, il-bolli, il-muniti, il-numizmatika, il-militenzja, ħafna affarijiet li huma ta' kultura, dawk li jagħtuna identità. Bla dubju ta' xejn kont involut fil-politika matul dawn l-aħħar snin u l-politika li hija l-altruiżmu li inti taqdi, tagħti, isservi, tonora b'rispett in-nies li jkunu eleġġewk jew anke jekk ma tlajtx fil-Kunsill jew fil-Parlament. U barra minn hekk naħseb xi ħaġa li tagħmel differenti hija ir-rasib sa tiegħi. Il-perseveranza li għandi u l-mod ta' kif inħares mod oġġettiv il-affarijiet. Nafuk ovvjament li bdejt il-karriera politika tiegħek mal-Partit Laburista u llum inti tinsab mal-Partit Nazzjonalista. X'irwol li kellek fil-passat u forsi the-transition li kellek? Ta' 18 sena kont segretarju tal-Gazin Laburista Rabat. Ta' 19 sena kont viċi president tal-Gazin Laburista fir-Rabat. Ta' 20 sena kont kunsillier ta' iż-żmien li sar kunsillier f'Malta u aktar tard fl-2003 kont l-ewwel sindku Laburista Rabat. Ġifieri fir-raba' leġislatura tal-Kunsill tar-Rabat jiena kont l-ewwel sindku Laburista fi żmien meta l-Partit Nazzjonalista kien għaddej minn żmien qiebes diffiċli fejn anke kien qiegħed jitlef il-kunsilli lokali kontinwament. U jien irnexxieli wara 3 snin f'minoranza fil-Kunsill nikseb il-maġġoranza dak iż-żmien waqt li morna nivvotaw għar-referendum jekk Malta tix tidħol fl-Unjoni Ewropea jew le. Fil-partit komplejt naħdem, kont irreżenjajt f'Jannar, fit-19 ta' Jannar, 9 xhur wara li kont elett sindku mir-rabtina l-ewwel darba. U fl-istorja kont ukoll l-ewwel sindku laqgħet tirreżenja. Dak iż-żmien ukoll kont li żar sindku f'Malta tal-akbar lokalità f'Malta. Mhux qed nitkellmu dwar lokalità meta tugħod in-nies lat tal-popolazzjoni, ma bħala kobor, bħala area, bil-kampanja kollha li ġġib magħha mas-Siġġiewi, mal-Imġar u ma' Ħaddingli. Barra minn hekk ukoll jiena fl-2013 raġajt sindku tar-Rabat. Wara li kont irreżenjajt kont ili 9 snin irreżenjajt minn sindku Laburista x'kont imġiel nagħmel hekk. Bisforz għax kelli l-iskop li bħala sindku Laburista Rabat tal-ewwel darba r-Rabat ikun tagħna l-koll. Ġibt kont 2267 vot u dik tatni rieda politika fejn in-nies tażel is-sewwa. Anke meta l-partit jippersegwitak, anke meta l-partit tagħhom stess jaraw in-nies li ppersegwitak, in-nies fl-aħħar mill-aħħar tażel is-sewwa. Fl-2017 kont inkun elett fil-Parlament mal-Partit Laburista kieku dak iż-żmien l-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit għażel li iwaqqaf 7 distrett minflok is-6 u m'għażel li iwaqqas id-distrett dak iż-żmien. U mbagħad kelli ħsara oħra mill-2013 sal-2019 meta kont sindku tal-lokalità ta' Rabat, ħsara kbira bqajt għaddej, bqajt naħdem, bqajt ninsisti, l-iskop tagħhom kien li nerġa' nirreżenja għax dawn ma jinbidlux. Ma jinbidlux. Il-Partit Laburista ma jinbidilx mill-oppożizzjoni u anqas jinbidel fil-gvern għax hemmhekk jista' jakkwista. Mela anqas ħajinbidel
meta huwa fil-gvern, u mbagħad ikkontestajt mal-Partit Nazzjonalista l-ewwel darba fl-2022 kampanja ta' sena u xahar u ġejt elett fil-Parlament. U kien hemm xi nies partikolari li jagħmlu hekk ħafna ħsara, provaw jagħmlu ħsara personali. Għax jien niftakar dak iż-żmien jiena nafek xi ftit ovvjament u naf li bniedem li tgħin il-kulħadd, naħseb hija xi ħaġa fin-natura tiegħek. Voldri, żgur m'inti xi mkabbar jew li toqgħod taqsam il-politika u xblu. Xi ħaġa li tispikka dwarek hija wkoll li Tsihuk huwa Salvo Sejkel. Jiġifieri aħna konna nitilqu mill-punt li kont tgħid li Tsihwi huwa Salvo Sejkel. Kemm ħadem għall-Partit Laburista. Kieku Tsihuk għadu hawn naħseb jaħsebha b'mod differenti dwar l-aġir anke illum ta' dan il-gvern Laburista li m'għadu Laburista xejn. Min għamel ħsara fil-politika. Fil-politika kien hemm diversi li għamlu l-ħsara mill-2002 meta deret ċara li fis-sena ta' wara fl-2003 hemm ċans li jkun hemm sindku Laburista u deret ċara wkoll min-naħa tal-partit dak iż-żmien li s-sindku Laburista sejjer inkun jien. Għax jien minn dejjem ħdimt biex naqdi lil kulħadd. U kont l-għażla ta' kulħadd. Tant kont l-għażla ta' kulħadd li mill-2013 u 19 sena wara il-Partit Nazzjonalista u l-votanti nazzjonalisti tallaw hekk sindku Laburista qatt ma ġrat fil-politika Maltija. Kien hemm diversi li dwari u miegħi għamlu l-ħsara. Mhux se nitkellem lhom dwarhom għax qed nistenna li jasal it-8 tax-xahar, it-8 ta' Marzu. U hemmhekk 20 sena minn meta kont sindku tar-Rabat inkun nista' niżvela persuna li għamlet li ħsara x'kien l-iskop tagħha u għandi l-evidenza għandi l-karti. Għandi karti li ndbagħtu lil Ġimma Magru dak iż-żmien Segretarju Ġenerali biex jien ma nikkontestax fl-2003 u mbagħad il-ħsara kollha li saret li f'dawk id-9 xhur bħala sindku tar-Rabat, il-ħsara li reġgħet saret li mill-2013 sal-2019, meta l-darba oħra raġajt sindku Laburista tar-Rabat, bid-doppju tal-voti, il-Labor inbidel għax mill-oppożizzjoni mar fil-gvern, imma ma nbidilx. Taf x'inbidel biss fil-Labor li tilef il-prinċipi li jeruq minn fejn telaq. Dan kont kellim dwarhom diversi drabi, dawn tilfu minn fejn telqu. Tilfu l-iskop li għalih il-partit beda l-iskop għalfejn il-Partit Laburista telaq u bat aktar u aktar biskop bipjan ippjanat, bana ħari mill-2008 sal-2013 b'roadmap studjata b'mod metikolus u preċiż biex daw vera jatwaw politika mhux għal-ħaddim għalihom għal tal-qalba u għal ta' madwaru. Issa, reċentament, x'qed jinkwetak l-iktar fil-politika, fil-preżent li qed naraw, għax aħna tista' tgħid. L-aħħar 4 snin 5 kellu jirreżenja l-gvern ta' Joseph Muscat u rreżenjaw. Issa jħed elezzjoni, però ovvjament ir-riżultat kulħadd jaf li u li reġa' rebaħ il-Labour Party b'maġġoranza pjuttost kbira. U ovvjament illum kapem Roberta Biela. Intaqa' forsi ma' xi affarijiet li ma kellux kontroll fuqhom bħal COVID dik ovvjament xi ħaġa li ġrat mad-dinja kollha. Però taħseb li nbidej xi ħaġa jew speċi xejn. U x-xena politika kif qed taraħħa? Hawn entużjażmu lin nies għax jiena eżempju xi ħaġa li tinkwitani. Nara ħafna nies passivi. Voldri jossa li jiġri mbagħad naraw. Dan il-gvern Laburista bid-distak li rnexxielu jikseb distak ta' 40,000 vot. Jagħtik x'tifhem li gvern Laburista biss ħajibqa' fil-gvern. L-istorja l-mitna. L-maw xejten. Kien hemm imperi kbar li krollaw. Kien hemm storja li llum tafna widen xi storja li minn żbalja meta għadda żmien fimna kemm aħna li votajna li konna żbaljati. Jiena kont żbaljat li jemmint f'Joseph Muscat, li jemmint jista' jagħmel id-differenza u li jemmint vera li jista' jkun gvern kredibbli li jeqret iwarrab il-korruzzjoni, li jkun gvern ta' kulħadd, li jkun mibni bi prinċipji ta' meritokrazija, li jagħti dinjità l ħaddiem u li fl-aħħar mill-aħħar mhux tal-li ma jkunx korrott, tal-li jġielt il-korruzzjoni. Dan il-gvern
huwa il-korruzzjoni il-birimba fija nfisha. Dan huwa l-gvern li ħoloq u l-korruzzjoni. Jekk inti ħloqt il-korruzzjoni, jekk il-gvern ittradixxa il-poplu Malti, kif jista' dan il-gvern xi darba ikun kredibbli? Jista' jikseb appoġġ kbir mill-elettorat, imma kiseb ukoll ħafna persuni li nxtraw, ħafna persuni li raw il-flus, li ħasbu fihom infushom u li ma filħux jistennew biex jaraw is-sewwa terrini f'dal-pajjiż. Aw ħafna bruda bħalissa f'dan il-pajjiż u ħafna nies qataw qalbhom mill-politika. Qataw qalbhom mill-politika għax qegħdin jaraw li hawn ħafna persuni li baqgħu lejali lej dan il-gvern laburista li mhu laburista xejn li f'klikka ta' nies minn Kastilja li nsejħulu moviment. Dan huwa moviment li xtara ħafna nies, ma xtarax il-kulħadd, li ma xtranix, gburi laqat musejjer jagħmilha biex jixtrini, u dik il-problema tal-persentaġġi, il-problema ma tinteressanix aktar il-politika. Il-politika hija maħmuġa. Fil-fatt l-aħħar survey tal-Malta Today jurina li kważi it-tieni l-ikbar partit sar dawk li ma jridux jivvotaw iktar. U jankwetanti fl-istess ħin ukoll li mela ma jridux jipparteċipaw. Il-persentaġġ ta' nies li ma jridux jivvotaw sa 15 ġurnata ilu da qed nitkellmu, huma dawk in-nies li għalihom il-politika ma għadix tinteressahom għalfejn għax irridu nkomplu niżiraw it-tama. Irridu nkomplu b'kapaċità. Jirnexxielna nuru li bħala oppożizzjoni nistgħu nagħmlu differenza. Oppożizzjoni li tkun kredibbli. Oppożizzjoni li jkollha pjan. Oppożizzjoni li jkollha viżjoni li tħares vera lil dawk. Fl-aħħar mill-aħħar lil dawk forsi n-nies li batew anke matul il-perjodu li l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern. U fl-istess ħin iridu nkomplu nesponu il-ħniżrija, il-ħmieġ, l-arroganza u l-opportunizmu tal-moviment laburista fih innifsu li ħares biss l-interess tal-flus. Jitkellem dwar l-ekonomija, jitkellem dwar ekonomija li qiegħda tikber, jitkellem fil-Parlament 3 ilu. Iżda waqt li jitratta l-ekonomija li qiegħda tikber u l-kejk ekonomiku li qiegħed jikber, il-faqar ukoll fl-istess ħin qiegħed jikber, il-faqar qiegħed ikompli jolli rasu, il-kwalità tal-ħajja qiegħda tkompli titnaqqar kontinwament u iva, in-nies ħadd irrealizza. Jiddispeċini li ħajasal żmien fejn il-fqir ħajftaqar aktar. U meta id-destin ta' dan il-gvern jasal għandek u jmislilek u mbagħad tibda tirrealizza. Kif taħna l-programm edna li kien hawn is-sentenza storika tal-qorti li l-isptarijiet ingħataw lura lill-poplu. Beda din il-kawża tista' tgħid Adrian Delija u llum ovvjament rati ta' raġun. Issa, taħseb li dis-sentenza forsi fija nnifisha apparti voldri li saret ġustizzja fl-aħħar mill-aħħar għax nafu kif ittieħdu dawn l-isptarijiet. Li huwa ċans li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jingħaqad huwa fatt li kien hemm ċertu firdiet tul dawn l-aħħar snin u forsi għalhekk ukoll il-poplu ma votax il-Partit Nazzjonalista. Taħseb li da jista' jkun forsi bidu ġdid għall-Partit Nazzjonalista li jibda jkun flimkien jara l-problemi li verament qed idejqu lin-nies u jibda jittakilhom waħda wara l-oħra biex ovvjament ikun oppożizzjoni kredibbli fl-aħħar mill-aħħar. Kienet tkellmet dwar il-każ ta' l-isptarijiet Daphne Caruana Galizia. Aktar tard kien mexxa l-qudiem saħħa kbira Simon Busuttil fejn ġimgħa aħjar minn Joseph Muscat minn Chris Cardona u l-klikka ta' madwarhom fil-kabinet bħala korrott u l-lum nafu minnu korrott. Aktar tard bħala kap tal-Partit Nazzjonalista mexxa l-aġenda li kellu jmexxi u mexxija b'mod l-aktar tajjeb. 5 snin ta' tbatija, Adrian Delija, u l-partit illum Nazzjonalista rebaħ, ma mhux il-Partit Nazzjonalista rebaħ biss. Rebħet Malta. Rebħet Malta 300 miljun
mogħtija lil Vitals u Stewart. Fej f'dan il-budget il-gvern b'mod sfaċċat u tkellimt ukoll meta ddiskutejna f'seduta dwar il-budget raġa għadda lil Vitals Stewart 80 miljun euro. Taf xi jfissru 300 miljun? 300 miljun ifissru 60 sena ta' ġbir għall-istrina. 60 sena ta' volontarjat biex nejnu lil-vulnerabli. Daqshekk dan il-gvern jistma lil-batuta lil-ħaddiem. Dan il-gvern meta jagħmel xi ħaġa donnu qed jagħmel pjaċir. Mhux pjaċir qed jagħmel dan il-gvern. Meta jagħti 100 euro ċekk qabel l-elezzjoni qed jipprova jagħmel pjaċir lilu nnifsu. U qed jagħmel dak li hemm bżonn jagħmel bil-flus tal-poplu stess biex jgħin il-batut. Mela l-flus fidejn, b'rispett kollu, il-Ministru Clyde Caruana u meta kienu l-flus fi żmien Edward Cicluna huma l-flus ta' Edward u Clyde Caruana. Mela qed nitkellmu Edward and Clyde. Din hija xi ħaġa ta' Bonnie Clyde. Ta' żmien il-mafja dak iż-żmien l-Amerika. Jew xi koppja li tidħol tisraq bank, hekk għamlu daw. Dawn serquna. U l-qorti l-aktar deċiżjoni importanti tal-qorti f'Malta fejn tat raġun li l-gvern mhux żbalja. Kellu intenzjoni u skop bi pjan li jiżbalja, baqa' jiżbalja u kieku iva ma kienx Adrian Delija u l-Partit Nazzjonista bħalissa li baqa' jimbotta dan il-gvern kien ikompli jisraq lill-poplu Malti u Awġi. Jien kwetak ukoll il-fatt li donnu smajthom jiena jitkellmu, Joseph Muscat qed jgħid li dik kienet deċiżjoni kollettiva tal-kabinett. Min kien fil-kabinett donnu jrid ifarfar u Robert Abela iwaħħal ftaqablu. Fil-verità, għandhom tort kollha daw jew speċi bil-Malti kulħadd qed jitfa' l-problema fuq ta' minn fuq ta' qablu, minn fuq ta' warajh, minn fuq kulħadd. Però fl-aħħar maħal Partit Laburista għeddi għand irid iġor responsabilità tagħha. Żgur li mhux qegħdin jaqblu. L-eks Ministru Evaris Bartola qiegħed jikkritika lill-Prim Ministru tiegħu għax kien Prim Ministru tiegħu Joseph Muscat li żefnu fin-nofs u żeffen il-Kabinett. Chris Fern qiegħed jgħid il-Viċi Prim Ministru ta' Malta da. U l-Ministru tajjeb ngħidu kien sejħilha di real deal di. Ukoll biex ngħidu kollox. Sejħilha real deal mela kien jaqbel magħha. Mhux hekk. Huwa l-Ministru tas-Saħħa u tpoġġa minn flok Godfrey Farrugia. U tpoġġa wara Konrad Mizzi għax Konrad Mizzi spoġġa minn flok Godfrey Farrugia. Għax riedu jagħmlu di real deal. Mhux hekk. Ma ninsewx li meta sar di real deal għalkemm ma kienx fil-kabinet Chris Fern, kien fil-Parlament ukoll. Nimmaġina wkoll li din ġiet diskussa wkoll fil-grupp parlamentari. Biċċa xogħol ta' din il-portata u għar minn hekk Roberta Bela li kien l-avukat u l-konsulent legali ta' Joseph Muscat dak li mar il-qorti Għawdex kontra Giovanna De Bono li ħarġet il-liberata. Dan Roberta Bela qabel ma tala fil-Parlament fl-2017 kien ikun mal-grupp parlamentari. Hemm evidenza ċara li turi dan mhux ritratti imma ċirkostanzi. Kien konsulent li niftakarhom jiena wkoll. U fl-2017 imbagħad kien konsulent tal-Prim Ministru f'Kastilja. L-aktar bniedem affidabbli bil-Prim Ministru f'Kastilja miegħu biex itieħ il-pariri mela jekk huwa avukat legali aħna qed inħallsu għalih mit-taxxi tagħna. Għax Joseph Muscat ma ħallas minn butu. Laqas kellu ċentesmu għal Joseph Muscat. Ma sax ħalsu aħna ħallasna għalih. Mela Roberta Bela hija tiġor il-karru ta' Joseph Muscat u fl-aħħar mill-aħħar għalhekk Joseph Muscat u n-nistiegħu u Michel Muscat ħadmu kien felħu biex Chris Fern ma jkunx hu il-Prim Ministru ta' Malta ried lil Joseph Muscat biex iserraħ rasu. Bdilna l-idea, bdilna l-isem
tal-bottegin, iżda fl-aħħar mill-aħħar dawk li jaqdu fuq ġewwa fil-kċina baqgħu l-istess. Dil-ġimgħa saret ukoll dik il-protesta li kien hemm il-belt, ovvjament meta tlaqqa l-Parlament, fuq dan il-każ għax ovvjament il-Partit Nazzjonalista jaħseb li xi ħadd irid jerfa' responsabilità fil-verità tagħha din. Kien hemm waqt il-protest ovvjament kien hemm xi nies li forsi tkellmu ovvjament daqsxejn ħażin u forsi insulentaw xi ħadd, però issa ovvjament hemm jiena naraħħa xi ħaġa differenti li tinsolenta lil partit partikolari milli tinsolenta lin-nies għax huma laburisti. Fis-sens bħal tim tal-futbol, jien billi ninsolenta l-tim tal-futbol li ma naqbilx miegħu ma jfissirx qed ninsolenta lil ħbieb li huma tiegħi li jshom huma dak it-tim tal-futbol, hemm xi ħaġa totalment differenti. Kellek ammont ta' nies li huma ovvjament diehards laburisti li daw raw raġel hemmhekk li għandu negozju u bdew jitolbu da li jiġi bojkotjat. Enti temmen li fis-sena 2023 għadna nemnu f'daw l-affarijiet u tista' tkun bil-kontra wkoll qed bi fervold li m'għandu fil-fema tiegħi ħadd laqqasek xi ħadd ikun laburist u tibbojkotjah għax huwa laburist. X'taħseb inti llum għandna nimxu l qudiem jew ħanibqgħu fil-medjuevu. Letteralment għax bniedem tittimbraħ mill-partit politiku li hemm fih. Titlob għal bojkots u ċensura insomma u dal-affarijiet. Qiegħed nitbissem bħalissa. Għall-ħares jiena meta kont siltku fl-2003 il-bojkot jgħid li dawk in-nazzjonisti kollha ġew għandi. Għall-ħares jiena meta kont siltku bil-2013 l-2019 ma tajtx każ u ma tajtx weden lil dawk in-nazzjonisti kollha ġew għandi. Għall-ħares jiena warrabt fil-ġemp lil dawk kollha li ddeċidew li ma jivvotawx u sa llum għadhom ma jivvotawx. Għall-ħares nispiċċaw f'politika ta' qabel u Kajin. Għall-ħares f'dan il-pajjiż nibqgħu niżeraw il-firda. In-nies huma mdejqin. Il-persentaġġ qiegħed juri li nies huma mdejqa. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista jrid jisaħħaħ, u għalhekk irridu iva bħala Partit Nazzjonalista b'mod kollettiv naħdmu nirsistu nistinkaw kemm nifilħu biex inkunu tama għal dan il-pajjiż, biex inkunu ta' fiduċja għal dan il-pajjiż. M'għadniex ngħixu la fis-sebgħinijiet u lanqas fit-tminijiet, m'għadniex ngħixu fi żmien fejn nippruvaw nagħmlu bojkott għax qabel lilna biex nidru sbieħ għax ħadna tenders li ammontaw 2 miljuni. Jien nista' nagħmel bojkott u ma mmurx nivvota. Nista' nassieni li ma mmurx nivvota, imma li pubblikament tipprova tinstiga biex isir bojkott fuq xi ħadd. Il-Malti jgħidlek kull deni hu dobġiet. Lil il-persuna li riedu jagħmlu la bojkott nixtieqla kull ġid jien. Nafa personalment, ili nafa snin, ili nafa tal-anqas 20 sena. Qatt ma kelli problema magħha. La meta kont laburist u laqqas. U kont naf li minn dejjem kella twemmin nazzjonalista. It-twemmin nazzjonalista mhuwa xejn. Li fit-twemmin lejn in-nazzjon. Lejn Malta. Lejn dan il-pajjiż. Li għadu hemm. L-imħabba tal-Partit Nazzjonalista u tiegħu fil-Partit Nazzjonalista lejn Malta għadu hemm. Il-problema taf x'inhi? Li għad għandi rispett li l-ħadni u jibqali u nħoss għal dawk li qed inbatu. Imma dawk li qed imexxu dan il-pajjiż illum, dawk li huma fil-kabinett illum, mhux il-ħaddiem jagħtu każ, anzi jinjoraw u jibqgħu jibbuttaw il-prekarjat bil-politika tagħhom. Huma li nsew il-ħaddiem. Sentenza oħra li forsi għal ħafna nies qabżet li ngħatat rigward il-PBS li huwa x-Xandir Nazzjonali u l-Broadcasting Authority li di ovvjament jidher ċar li qed tiddiskrimina kontra l-PM u nżid jiena ovvjament kontra l-partit iż-żgħar li m'għandhomx dik is-saħħa li ovvjament jikkontestaw ċertu deċiżjonijiet. Jien kwetak il-fatt li x-Xandir Nazzjonali għax da suppost huwa x-xandir ta' kulħadd jiena li jkollok in-Net TV
xaqleb lej il-Nazzjonalisti u Super One lej il-Partit Laburista nifhem għax huma l-istazzjonijiet tal-partit. Imma l-xandir nazzjonali li qed suppost dan ixandar il-verità fl-aħħar mill-aħħar u li jkun oġġettiv u li jagħti spazju l kulħadd dak id-dover li għandu x-xandir tal-Istat u mhuwiex jagħmilha. U da tajjeb ukoll nfakru li dan mħallas mill-poplu. Daħlu kemm Alla ħalaq nies. Jaf kulħadd max-xandir li ovvjament kollha tista' tgħid illum meta iġorru partit politiku wieħed il-bandira tagħhom jinkwetak dan il-fatt għax fil-verità dak m'għandekx ix-xandir nazzjonali li jkun fer. Ħafna, mhux il-Partit Nazzjonalista biss, kull min mhux mal-Labour Party għandu problema biex jinxandar dak li jemmen fih. Issa naqblux jew ma naqblux mal dak li jkun qed jemmen il-partit partikolari dik storja oħra. Ix-xandir nazzjonali illum huwa maħkum bħalma l-gvern ħakem l-istituzzjonijiet kollha f'pajjiżna. Il-PBS jiċċensura l-ogħla kariga fil-pajjiż. Jiċċensura l-President George Fella. Meta jagħti l-opinjoni tiegħu fuq l-abort. Il-PBS jiċċensura. U jara kif jagħmel. Meta fi żmien anke l-COVID-19 kien hemm persuni li kellhom opinjoni differenti. Jien naf nies li l-PBS iċċensura. Persuni li kienu jidhru fuq il-PBS imma x'kienu ta' opinjoni differenti minn dak li jrid jibbotta l-qudiem id-Dipartiment u l-Ministru Chris Fern biex jinsaraw. Dan huwa gvern li jagħmel dak li jgħidu l-Ministru Mbonnici. Imbagħad jiċċensura dak li juta kulħadd u hemmhekk qegħdin vera naslu biex ndajfu aktar il-ġustizzja soċjali. Daqskemm l-edukazzjoni u l-erf importanti, daqshekk importanti l-Istazzjon Nazzjonali jibqa' l-Istazzjon Nazzjonali. Huwa mmexxi minn persuni, immexxi minn persuni wkoll ngħiduha li sal-2013 kienu viċin ħafna tal-Partit Nazzjonalista u ma riddejjaqx ngħidha din. U llum imexxu l-PBS għax hekk kien jaqbillu jagħmel gvern Laburista biex waqt li jkompli jirbaħ in-nisleħ ikun moħħhom isrieħ li dawn in-nies huma affidabbli għalih. Aħna rridu pluralizmu fix-xandir li jkun wieħed parzjali. Aħna rridu PBS li jkun ta' kulħadd ma jkunx billboard tal-Partit Laburista. Spiċċajna. Illum lemna li ħna demokratiċi. Imma fl-aħħar mill-aħħar qegħdin fit-tmeninijiet fi żmien nifhem llum u tqaj diversi drabi miegħu. Meta Richard Muscat kellu jmur barra. Kellu jintervista minn barra u jwassal il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista minn barra għax dak iż-żmien. Iva l-Partit Laburista dak iż-żmien. Il-Partit Laburista ta' Mintoff kien mifsub Mbonnici tant ma kien demokratiku xejn. Li Alla ħareġ ġie Malta da qabel is-87 għax kienu jarrestawh. Dan huwa l-Gvern Laburista llum iż-żmien inbidel. Jien hemment li Gvern Laburista huwa Gvern tal-ħaddiem. Kont nemmen li iva ismu iġor miegħu il-politika tiegħu. Imma mhuwa xejn hekk. Anzi, sar terba' min nies fejn jikkontrollaw kollox. Il-PBS, istituzzjonijiet oħra, sistemi differenti. Dan huwa gvern demokratiku li qed jadotta politika antidemokratika fejn jixri n-nies imexxi il-qudiem l-idea tal-progress imma fl-aħħar mill-aħħar min qed ibati il-batut. Dak li suppost dan il-gvern qiegħed jara li jgħin u li jaġefola. Il-min qed jgħin kontratturi, irjus kbar fejn jistgħu jibqgħu jagħtuh l-appoġġ tagħhom. Mill-aħħar ċensiment li ħareġ ukoll jidher mhux jidher insomma hekk huma l-fatti. Il-popolazzjoni Maltija fl-aħħar 10 snin naqset bi 17%.
U dik barranija żdiedet b'22%. Dawn qed nikwotaw il-fatti. Issa jista' jkun jiena tal-fehma mhux darba u tnejn netta li fil-verità huma ħafna iktar minn dawk it-22%. Nafu li hawn numru ta' flettijiet qed jinkrew, dak huwa parti wkoll mill-progress li qed ngħidu li hawn, li jintefgħu lek 8-10 min-nies joqogħdu ġo flett. Qishom tal-biża għax daw letteralment qishom annimali qed jgħixu u inti tgħix 10 ġo 2 bedroom jew 3 bedroom flett. Laqqas illum il-gallinari, kważi ma jkunu hekk, però llum għandna n-nies u niftaħru li għandna ħafna nies. Daw ovvjament minn jimla ċensiment ta' daw in-nies għax il-proprjetà inti tkun tal-owners, da jekk għandu 8 ġol flet, mhux inniżżel li għandu 8, inniżżillek li għandu 2-3. Mela żgur hum iktar minn 22%. Naħseb ukoll għajnejn huwa fuċna, morru l-isptarijiet, morru ċertu dipartimenti tal-gvern u għaraw il-maġġoranza tan-nies, il-maġġoranza kbira tnejt jiena, mhux kważi 50-50, ikunu barranin. Ovvjament aħna mhux nikkandannaw il-barranin għax daw qed iġibuhom hawnhekk biex jaħdmu, ħafna minnhom bit-cheap labor. Il-prekarjat? Il-prekarjat, inti jinkwetak kemm inti bħala onorevoli Charles Azzoppardi u anka il-Partit Nazzjonalista. Daw l-affarijiet. Għax ngergru fuq it-traffiku, ngergru fuq l-infrastruttura. Dranaċ, sarefur kważi kollu. L-ex-Prim Ministru Joseph Muscat kien għalinna jekk ma jkunx hawn il-barranin, inti mhux ħajkellek pensjoni. Dak li għamilt inti tajjeb għalih matul ħajtek u ħdimt matul ħajtek tiddependi mill-barranin. Minn dawk li qegħdin jgħixu hawn Malta, popolazzjoni li żdiedet b'115,000 bil-barranin. Hemm il-barranin li qegħdin jgħixu Malta u ħafna minnhom jgħixu bi prekarjati jqogħdu iva. 6 fi flet fi blokk appartamenti, qed nitkellmu qed niftakar bħalissa fil-kitba bl-irħis, tajjeb fil-kitba bl-irħis li aħna nippruvaw naddattaw u naraw kif nispjegaw fil-klassi. Qegħdin naraw prekarjat ta' ħaddiema li qegħdin jaħdmu bidbatija kbira u fl-istess ħin qegħdin naqsu d-dinjità tal-barranin. Qegħdin intelfu x-xogħol lil Maltin. Il-kompetizzjoni issa saret bejn Maltin li jridu jaħdmu barranin li jitħallsu bi ftit. Daħlet l-idea ta' cheap labor, ħadd ma jrid jaħdem, mentalità li ħadd ma jrid jagħmel xejn imma jrid jitħallas, irid jinqeda, irid jagħmel il-kondizzjonijiet tiegħu għax illum hu Malti u jħoss li jagħmel il-kondizzjoni kif jaqbel lilu. Spiċċajna nħallsu għal problemi kollha li jinħolqu. Għall-infrastruttura inħallsu biex naslu x-xogħol. Indumu fi traffiku. L-aktar ħaġa li qiegħda tistressjana. Għax Joseph Muscat ried ekonomija komda, mibnija fuq l-steroids. U fuq in-numri tan-nies. U fuq in-numri. Ħsieb li jirnexxi fuq 4, 5, 6, 7 snin, iżda mbagħad min kellu jiġi warajh. Ibagħad il-konsegwenzi. Iżda mhux min imexxi l-bagħad il-konsegwenzi. Il-Malti qed ibagħti il-konsegwenzi. Dawk li jridu li dan il-pajjiż ikun tagħna bid-dritt. Spiċċajna anke fuq meta nitkellmu dwar il-proprjetà. Hemm min joqgħod 6-7 fi blokk appartamenti. Jaqsmu bejniethom anke l-ħin Mala jinki s-sodda fiex ħin imorru jorqdu. Din Malta fl-aqwa żmien, din Malta tagħna l-koll fejn il-Malti mhux tal-meħux preċedenza, telli aħna sirna sekondari f'pajjiżna. F'dan il-pajjiż l-aktar pajjiż ta' densità fl-Ewropa kollha. Il-PN u anka inti titkellmu bosta drabi dwar il-ħakma li hawn fl-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Tista' forsi tifrex daqsxejn iktar x'inhuma dawn l-istituzzjonijiet tal-pajjiż u kif akkwisthom tista' il-gvern?
Il-gvern akbustom biħsieb u bi pjan. Dak kien parti wkoll mill-pjan imxajtan li tkellem dwaru Robert Abiela. Għandna avukat ġenerali wara avukat ġenerali. Jitlaq l-avukat ġenerali u tilħaq id-deputat avukat ġenerali. Kummissarju wara kummissarju tal-Pulizija. Ministru wara ministru tal-Edukazzjoni. Għandna liġi fil-Parlament bħalissa ta' żewġ terzi biex taħta l-kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika fej dan l-ewwel li jrid jagħmel skrutinju huwa fuq il-Kabinett, il-Ministru Segretar Parlamentari fuq il-Prim Ministru u d-deputati tiegħu u jrid jażel persuna li jridu. Irid li ibiddel fuq skuża li l-oppożizzjoni ma qablitx li hu minnu, li mhux minnu. Biex jażel persuna li jridu b'maġġoranza sempliċi, ħalli jkun komdu, jagħmel li jrid, ħalli ħadd ma jagħmel skrutinju fuqu. Għalhekk li l-Kummissar George Hisler rax għamel u warbu billi taħ promozzjoni komda ħalli warbu minn nofs. Dan il-gvern ħakem kollox. Ħakem is-sistema kollha governattiva, dawk is-sistemi differenti kollha, fejn jistgħu jagħmlu differenza fuq bażi demokratika. Għalhekk ħakem l-istituzzjonijiet għandna kummissarju tal-Pulizija li matul dawn l-aħħar 4 ijiem 5 ma għamel xejn. Ma għamel xejn dwar xejn. Dwar din is-serqa li tkellimna dwarha qabel. Għandna gvern li nsejħulu demokratiku li matul dawn l-aħħar 10 snin għamel ħsara irriparabbli lil dan il-pajjiż, aktar milli għamlu ħsara lil barranin kollha matul żmien storiku ta' Sebastian Mitterrand, Gonsalvo Monroy, eċetera, eċetera, u għamel aktar ħsara mill-Franċiżi li f'dawk is-sena u 9 xhur sarquna. Għax għal dawk kienu barranin. Iġġilidna kontrihom, konna poplu wieħed maqgħud kontrihom u keċċejnihom. Għalfejn aħna bħala poplu wieħed, poplu Malti u Għawġi, ma nirrealizzawx li daqs dan il-gvern qatt ma saret sara f'dan il-pajjiż u inut li ngħidu imma ħadd ieħor ma għamilx ukoll tajjeb. Issa x'in joqtol xi ħadd nibdew ngħidu ma ħadd ieħor ma qatilx ħalleh barra. Le, dik il-mentalità. Tajjeb, dak li hu ħażin, irridu nibqgħu ngħidulu ħażin. Jien sal-2017 sakemm tatni s-saħħa biex nibqa' niġġieled favur il-Partit Laburista u l-Gvern Laburista, kont nikkritika affarijiet. Kont nikkritika affarijiet trivjali kważi. Illum narhom. Kulħadd jaf bl-allox tal-lira. Kulħadd kien jitkellem dwar il-prim imħallef u ż-żewġ imħallfin li żbaljaw u spiċċaw il-ħabs. U spiċċaw il-ħabs daw. Min spiċċa l-ħabs? Min dawn il-politiċi li rreżenjaw u warbu. Ma tistax inti tirreżenja. U skot free, u tagħmel li trid, tiżbalja u tirreżenja, u ma tħallas għal dak li tkun għamilt, jew tkun xi direttur jew direttur ġenerali x'imkien, tiżbalja, u mbagħad wara xahar 3-4 ituk xogħol ieħor bl-istess paga komda, imma b'xi mod jew ieħor moħbi u tkun żbaljajt. Dan mhuwiex gvern ta' ġustizzja. Ġustizzja maż-żgħir, ġustizzja mal-batut u xironija. Il-gvern Laburista. Rajtek ukoll tikteb spiss u xi ħaġa li twitax lilek biss il-kulħadd. Dwar l-għoli tal-ħajja u l-inflazzjoni li jew. Skont id-dejt uffiċjali l-inflazzjoni għadha xi 8%. Jiena insertajt ifhimni. Ix-xogħlijiet li nagħmel nar ovvjament ħafna affarijiet kemm verament qed jolew. F'sena jiena fil-fema tiegħi kellna inflazzjoni, speċjalment fejn jidħol l-ikel.
li huwa waħda mill-iktar affarijiet bażiċi li għandna aħna bħala umani, olew b'50% u iktar. Men nies li qed tintaqa' fid-dar qed jinkwitahom daw għax donnu l-affarijiet qed jibqgħu jolew, mhux qed ngħid jiena li minn barra mhux jola xejn biex inkunu fer, qed jolew però kulħadd iħoss tiegħu. X'qed jiġri fil-verità? U n-nies kif qed iħossuhom għax ċertu affarijiet kemm qed jolew qed għall-biża' fil-verità. In-nies qiegħda tgħix il-faqar. Biex ma tgħix il-faqar, ikella tiċċaħħad milli tkun tista' tagħmel commitment wieħed li hu żejjed. Il-mediċini splodew. Iż-żieda sproporzjonata f'kollox l-għol tal-ħajja. Tumur tagħmel xirja li sa sentejn ilu kont tħallas għalija 60 euro, illum trid taqbes il-100 euro. Jafu x'qiegħed ngħid in-nies hemm barra? Jafu li qed nitkellem fuq ir-realtà tagħhom? Jafu n-nies hemm barra min xiex għaddejjin? Għandna rtsieset tal-majjali li kellhom jaħlu. Għandna persuni li kellhom jalqu il-ħwienet tagħhom. Ma jistgħux ikomplu jikkompjetu. Vera l-gwerra fl-Ukrajina, bejn l-Ukrajina u Russja tatna daqqa. Vera l-pandemija tatna daqqa. Imma l-akbar daqqa illum nafu li tagħna dan il-gvern. Kien dawk 300 miljun li kieku investihom fin-nies kemm kien joħroġ jagħti aktar ċekkijiet. Illum nistgħu niġġustifikaw għalfejn dan il-gvern ħalla l-għoli tal-ħajja tisplodi, jagħti xi ħaġa fil-budget. Jiena bħala kellimew li kont tkellimt dwar il-problema tal-għoli ħajja għal 9 xhur sħaħ u spjegajt li jekk dan il-gvern mhuwiex se jagħti mhux inċentiv ta' darba, għajnuna kif hemm bżonn u jħares lejn il-minimum wage. Il-minimum wage bħala waħda li tija sosten, hemmhekk in-nies se tkompli tiftaqar. Irridu sistema fejn inħarsu lejn l-għoli tal-ħajja fuq il-living income. Kemm inti taqbad flus skont ix-xogħol li tagħmel. Jiġifieri qegħdin ngħixu realtà fejn kuljum l-akbar problema li għandna pajjiżna barra problemi oħra madwarna, it-traffiku, l-iżvilupp u l-qbija, hija l-għoli tal-ħajja. Għax anzjana jinteresshom mill-għoli tal-ħajja. Mhumiex jgħixu ħajja ta' dinjità. Qegħdin ngħixu l-faqar modern. Qegħdin ngħixu żmien fejn il-gvern jinteressaħ minnu. Jinteressaħ minn tal-qalba. Jagħti 60,000 fis-sena u 135,000 fis-sena lil persuna jew oħra. 135,000 fis-sena. Konsulenzi, teluf, bordijiet imwaqfin. Jitħallsu l-eluf. Studju li jsir u ma jiġix implementat. Imma mbagħad jekk irridu tajjeb immexxu l-qudiem u naraw kif inqatel Gian Paul Sofija, u mbagħad il-gvern ma jagħmel xejn. U mbagħad il-gvern ma jwaqqafx inkjesta. Din hija il-problema ta' dal-gvern. Dawn huma l-kontrast kważi iperbole ta' dal-gvern. Jistaġeb kemm qed jagħmel għan-nies, imma n-nies qiegħda tbagħat u iva jasal żmien Malkin. Fejn in-nies meta tmissir għall-but jiddispeċini ngħidha di. U mbagħad taġixxi. Ma inti personali taqbel mal-abort jew le? Nafu li l-gvern rid jagħmel liġi qed ngħaddi wkoll f'xi programmi oħra u qal biex issalva lil-mara f'każ ta' emerġenza, ovvjament ħarġu tobba għalulu aħna nagħmlu hekk snin twal u din hija ovvjament kien dieħel l-abort. Inti personali taqbel mal-abort jew le? Tant hija komda din id-domanda li ħawwieġbek jiena tkellimt kontra l-abort fil-Parlament.
jiena insistejt li jiena kontra l-abort f'kull ċirkostanza. Dan il-gvern huwa gvern populista. Anke biex idaħħal l-abort. Gvern li tilef il-valuri vera, gvern li tilef kull aspett politiku li jmexxi b'responsabilità. Huwa gvern ukoll li jdawwar il-kwistjoni tal-abort u jipprova jagħmilha kwistjoni tiegħu. Li jrid isalva lil-om. Tkellmu l-professjonisti, tkellmu t-tobba kollha u spjegaw li l-intenzjoni tal-gvern huwa li jdaħħal l-abort meta sallum il-ġurnata. It-tobba jieħdu l-prekawzjonijiet kollha biex jekk mara tkun ħatmut minħabba tqala tittieħed b'mod immedjat id-deċiżjoni propizja fil-moment opportun. Tkellimna fil-Parlament, l-oppożizzjoni kollha, id-deputati kollegi kollha tkellmu kontra l-abort, imma mhux dak kollha fuq in-naħa tal-gvern tkellmu kontra l-abort. Hemm persuni fuq in-naħa tal-gvern li huma kontra l-abort. U ma jistgħux jitkellmu. U ma jistgħux jitkellmu għax ma jridux jitkellmu. Ma jridux jitkellmu. Għax il-kariga u s-siġġu parlamentari għalihom huwa importanti aktar minn din il-liġi li ħatkun bir-rispett kollu. L-aktar liġi oxxena li sejra toqtol lit-tarbija fil-ġuf. Taħseb li d-demokrazija f'pajjiżna fil-verità hija medda. Għax għalkemm mhux medda fis-sens ma naraw soldati fit-toroq aħna jisparaw in-nies jew xi ħaġa, imma fejn tidħol il-libertà tal-espressjoni. Żgur. Għaw forma ta' teddida. Qabel dwar il-PBS. Hemm nies li jkunu jixtiequ jitkellmu jikkommentaw ma jibżgħu. Hemm persuni li jiddejqu anke jagħmlu xer ta' post. Hemm persuni li ma jħossuhomx komdu jesprimu ruhom. Hemm deputati fuq naħa tal-gvern li għal skop jew ieħor personali ma jitkellmux. Id-demokrazija mhix medda meta ħanbidlu liġi minn żewġ terzi u nagħmluha maġġoranza sempliċi. Id-demokrazija mhix medda meta qiegħdna qabel li l-istituzzjoni huma maħkuma. Id-demokrazija mhix medda meta spiċċajna f'pajjiżna stess immexxija minn dak kollha li mhux Maltin. Illum f'dal pajjiż tibża kważi toħroġ barra fit-triq. Ma ġbaqa' sigurtà, u meta jkellek pajjiż fejn temm il-demokrazija hija miedda u l-istituzzjonijiet mhumiex jaħdmu, ma tħossokx komdu barra. Qabel konna ngħidu tkun moħħok mistrieħ f'darek. Illum Laqqas f'darek. m'intix moħħok mistrieħ fi triq. Iva, għalhekk tkellimna dwar demokrazija ta' parsi demokrazija. Le, dan il-gvern mhuwiex demokratiku. Dan il-gvern anzi, jekk tikkritikah u jekk tkun fiħdanu l-għar u tikkritikah jagħmel minn kollox biex jippersegwitak u jekk ma tkunx b'saħħtek biżżejjed ifarkek. Din hija il-politika ta' dan il-gvern jew taqbel miegħi jew nippersegwitak. Għandek ovvjament għal-qalbek ħafna l-edukazzjoni fosthom ovvjament int edukatur. U titkellem ukoll fuq il-ħtieġa li nibqgħu nitalmu dejjem tul ħajjitna, mhux fis-sens ġast ħriġt mill-iskola u jaħmorru. Taħseb li di qed tiġi għax jiena personali qed naraw ukoll li sfortunatament dil-fissazzjoni dejjem biex nagħmlu n-numri sbieħ. Qed innaqsu l-standards. Biex ta' parsi ngħidu wara għandna 80% llum li għandhom low levels, jew lej levels, jew forsi diplomas u hekk. Għax qed narawhom dawgħu ħafna studenti li qed joħorġu mill-università. Sorry,
mill-iskola u m'għandhomx il-ħiliet bażiċi biex jaħdmu. U fil-verità, mhux isibu xogħlijiet jew ħajsibuhom bil-prekarjat. Kombinazzjoni rrid nitkellem fil-Parlament u tkellem dwar il-bżonn li inkomplu nedukaw lil dawk l-istudenti li huma l-aktar vulnerabbli. U tkellimt ukoll dwar il-programm GEM 16+. X'inhu dan il-programm? Dan huwa programm li ħares lil dawk l-istudenti li l-aktar huma fil-bżonn li jingħataw attenzjoni biex jiksbu l-eżamijiet tal-medsek minħabba li matul is-sistema edukattiva tagħhom primarja u sekondarja kif ikunu waqgħu lura. U il-GEM 16+ bħala programm, bħala proġett, huwa dik l-iskaluna nieqsa biex ikunu jistgħu jitlaw dik it-tarġa. U l-problema wkoll hija li llum sarraħna ras kulħadd. Li toqgħodx tinkwieta. M'għandekx għalfejn tkompli tistudja. L-edukazzjoni mhux importanti. Importanti jkellek xogħol. M'għandekx problema. Tispiċċa mis-sekondarja u ssib ġob. Imħorru ħabtu l-Ministru u jaqdik. Insibu galoppin u jdaħlek taħdem. Iżda hemmhekk mhux qed ninvestu. Inti għandek ġob temporanju għal ftit żmien. Permezz tal-edukazzjoni, inti tkun tista' tinvesti fik innifsek biex fl-aħħar mill-aħħar ikollok futur. Ikollok futur tiegħek li jirrendi mingħajr ma jkollok bżonn il-ħadd. Irridu naħdmu biex iva intejbu aktar u niżviluppaw il-lifelong learning. Hemm bżonn niftħu aktar. Hemm bżonn aktar inħarġu l-istudenti tagħna imma mhux biss akademikament karta xuga fejn kollox jinbena fuq is-sillabu, imma rridu wkoll li nagħlmu b'mod holistiku biex vera l-istudenti tagħna jinvestu fl-erf tagħhom biex ma jaħsbux moħħ ħadd ieħor, biex ħadd ma jaħslilhom moħħhom u jkunu nies vera djenji biex anke fejn tidħol id-demokrazija mbagħad. Jagħmlu l-għażliet l-aktar li huma importanti għall-pajjiż mhux għalihom. Issa, kif taħseb però l-Partit Nazzjonalista illum il-ġurnata jista' jerġa' jersaq lej il-votant biex jerġa' ovvjament in-nies jibdew jerġgħu jemmnu fikhom bħala Partit Nazzjonalista u li fl-aħħar mill-aħħar xi darba l-Gvern Nazzjonalista jerġa' jkun fil-Gvern. Ekku jiena niftakar fi żmien fejn il-Partit Laburista kien fl-Oppożizzjoni. U jien niftakar ukoll biex nwaqfek minuta ngħid li l-Labor ma ħajitlaqat, kont niftakarha. Jiena aħna konna ngħidu bħala partit fl-2007 niftakar li jekk il-Partit Laburista mhux ħajrbaħ l-elezzjoni tal-2008 qatt ma ħajrbaħ l-elezzjoni. Fl-2008 kien rebaħha b'1560 vot il-Partit Nazzjonalista u hemmhekk il-Partit Laburista ssaħħaħ. Għax il-Partit Laburista kien ċert l-elezzjoni ta' wara se jirbaħ. Kien hemm ħafna nies li bdew jaħsbu minn qabel biex jaxħajak wistaw. Jippakjaw l-affarijiet u jġorru l-bagalji biex imorru l-kwartieri. Nafu li il-Gvern Laburista fl-2013 kiseb il-Gvern jiena fraħt. Il-Partit Nazzjonalista tista' tgħid li kien ilu jgverna 25 sena. Tidħol arroganza, mela le. Tidħol telqa, mela le. Tidħol ejja, mela le. Iżda dak li rajna mill-2013 sal-lum ma rajnih qatt qabel fl-istorja. Matul dawn l-aħħar 10 snin sar tajjeb, mela le. Imma kemm sar ħażin. U li jirrovina darba l-dejjem lil dan il-pajjiż. U dak li nqeret ma tista' qatt iġġibu lura. Irridu bħala Partit Nazzjonalista mela le nipperswadu lin-nies. Jiena ġejt mal-Partit Nazzjonalista fl-aktar żmien diffiċli għall-Partit Nazzjonalista. Għax jien irrid nara llum li Malta tirbaħ, mhux nikseb jien li Malta timxi l-qoddim u tara progress, mhux li ndaħħal il-flus fil-but jien, kieku ġejt jien għand il-Partit Nazzjonalista illum u l-Partit Nazzjonalista komdu
ma nkun għamil xejn speċjali. Iżda li tlaqt partit fil-gvern b'saħħtu dak l-appoġġ tal-voti. U mort m'oppożizzjoni dajfa ifisser li iva l-Partit Nazzjonalista beda. U beda, mhux illum. Beda jaħdem il-Partit Nazzjonalista mill-2013. Irdu kompli jaħdem. Irid jaraf l-iżbalji tiegħu. Irid jaraf l-iżbalji li b'xi mod jew ieħor telfulu elezzjoni wara l-oħra. Għalhekk qed inkunu qrib in-nies se nkomplu nesponu l-korruzzjoni ta' dan il-gvern. Dan il-gvern li ħakem lil dan il-pajjiż. Dan il-gvern li bħal miedna tellef kull demokrazija li se takeraw f'dan il-pajjiż. Illum wieħed jekk jaħseb ftit jgħid nibża nitkellem kontra l-gvern. Nibża li tlef xogħli. Nibża li jtuni transfer. Ara dak daħal jaħdem f'dak id-dipartiment mhux ħansemmi, anke li ieħor daħal jaħdem, anke bni jaħdem f'dak id-dipartiment, it-tlieta li huma għandhom livell istess ta' edukazzjoni, iżda wieħed purtinar. Eżempju, b'rispett lejl-purtinari. U liħor studju. U liħor jetem wara d-desk. Kif jista' illum bniedem li jaħdem paga minima ta' anqas minn 800 euro. Għajd li nara fl-iskejjel tagħna. Tiltaqgħu tara persuni li jgħixu vera bir-riga u bl-eżatt, dawn huma laburisti. Mala, U jgħiduli qegħdin ngħixu faqar kbir. Konna mmorru ġimgħa għawdex, iddeċidejna li ma mmorrux. Għax l-ewwel il-mediċina, l-ewwel l-aktar affarijiet importanti, dak li jidulu bread and butter issues, l-ikel, u mbagħad il-kapriċċi. Mela, wasalna fl-aħħar domanda. Tixtieq li fil-pajjiż tara politika iktar nadifa, fis-sens iktar nadifa li nerġgħu nibdew flok nattakkaw in-nies personali kif ġara ta' dawn l-aħħar snin. Nibdew nargumentaw u nuru l-argumenti tagħna u forsi bekk inħeġġu iktar nies żgħażagħ li joħorġu għall-politika x'jiena kif qed nara ħajjiena b'daw l-affarijiet kollha li qed isiru. In-nies qed jibżgħu letteralment jidħlu fil-politika. Speċjalment ovvjament hekk dieħel mal-Partit Laburista m'għandek l-ebda problema ma tidħol għax m'intix ħatibża. Però biex tiġu magħhom jew forsi partiti oħra jew anka ġast biex tikkritika x-xogħol li forsi qed ikun hawn fil-pajjiż, in-nies qegħdin jibżgħu. Taħseb li għandna nerġgħu nibdew nargumentaw mhux nattakkaw lil xulxin. Jiddispeċini li iva qed nara aktar minn qatt qabel il-firda bejnietna. Il-firda kibret dejjem aktar bejn persuna u oħra meta nqatlet Defni kan wara Galizja. Hemmhekk vera kien hemm turning point għal ħafna nies. U dik kienet anke turning point oħra għalija. Il-qtil ta' Defni, dan il-pajjiż li donnu tilef is-sura kollha tiegħu. Għandna gvern arroganti u baqa' jirbaħ u jżid l-appoġġ politiku tiegħu. U jiddispeċini ngħid li ħafna drabi ninkwieta u ngħid li dan il-poplu ma jinbidel qatt. U għalhekk jiena qiegħed fil-politika. Jiena qiegħed fil-politika biex anke jekk inbiddel xi ħaġa żgħira f'dik li hi politika, inkun għamilt id-differenza. Jekk nista' nagħmel xi ħaġa tajba kuljum għal ħadd ieħor, b'altruiżmu. Għax fuq politika nitkellmu biss fuq flus. Fuq politika nitkellmu biss fuq korruzzjoni. Politika nitkellmu biss fuq interessi personali. Ejja nibdew inħarsu lejn il-politika bħala politika ta' persważjoni. Imma politika ta' ċertezza li tista' twassal għal bidla vera. Biex vera nkunu l-altruisti. Ma nistawx inkomplu nitqu bin-nies. Ma nistawx ngħidu mod u nagħmlu mod ieħor. Għalhekk nemmen li jien għandi nkun fil-politika għax jiena nemmen li barra mill-opportunizmu irid inkun altruist u nħares lejn l-altruiżmu. Iva, għatem persuni
li tinteressom il-politika. Għatem persuni li jħobbu l-politika, jħobbu l-istorja ta' Malta, li fl-aħħar mill-aħħar l-istorja ta' Malta kien istorja politika. U rridu nitalmu u nħarsu li l-kizbiet ta' misserietna napprezzaw dak li għamlu iż-żewġ partiti l-kbar u l-koalizzjonijiet qabel. U aħna nkunu ta' xprum għal dak li sar tajjeb u nibnu fuqu. Iżda ħaġa waħda. Jekk il-politika inqisuha bħala mod u mezz ta' dak li ħanikseb, hemmhekk inkunu tlifna il-politika vera relattiva tagħna. Ejja nkunu politiċi li naspiraw. Ejjew nkunu politiċi umli u sempliċi li nħarsu lin-nies. Ejja nibqgħu saqajna mal-art u iva nemmen. Bħala Partit Nazzjonalista għad jiġi żmien fejn jarġa' jikseb lura l-gvern. U jikseb il-gvern mhux biex jaħkem imma biex imexxi. U bħalma kien jgħid Edi Fenekadaħmi biex iservi wkoll. Mela, nirringrazzjak ħafna tal-li ovvjament il-qajt l-istedina tagħna kellna programm interessanti għax qajjemna bosta punti Kien ta' pjaċir li konvint li jinteressaw ħafna lin-nies. Nispera li fil-futur ikonna ċans nerġgħu nintaqgħu u niddiskutu affarijiet oħra. Nirringrazzjak. Skont kif jiżvolġu l-affarijiet. Nirringrazzja wkoll it-telespettaturi tagħna tal-li kienu magħna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.